Id-definizzjoni tiegħek ta' edukazzjoni. Dan huwa pajjiż tal-proset tal-programm jew tal-proset ministru. Dan ma jiġux mix-xejn. 16-il sena fejn din is-sistema għalmitek tibża issaqsi mistoqsija. Tibża tisfida lill-allim. Dal-podcast juri kemm in-nies mhumiex fucking banali, mhux vera, mhux vera. Jien la għandi spak illum il-ġurnata minn imexxini, la għandi ħbula. Kemm sawritek fil-bniedem li intillum li esponejt li għamilt lilek innifsek vulnerabbli f'kuntest fejn ma kellekx għalfejn tagħmel lilek innifsek vulnerabbli. Tuġibni x'għaliex sa naf li mejjed biex titlaq. Titkellem ma' żgħażagħ sbieħ iridu, però tasar u ma toħroġx minnhom. Tortaħħom? Le. Najjarhom u żgur li le. Bil-qedem l-iskola ma nafx laqatni qed nobbot il-fatt li qiegħu kuljum l-iskola hija kalvarju, golgota. X'ma jkonniex professjoni mal-art. Ngħid li għandi ngħid mingħajr biża' u mingħajr apoloġija. Dak huwa Karmel Boġ.